L-għajnuna l-ġenituri prospettivi li qed jagħmlu l-IVF ser tkun estiża anke għal dawk il-persuni self-employed. Bl-ewwel miżura ġenituri prospettivi li jaħdmu għal rashom ser jibbenefikaw minn mizzi għalif imħallas għal kull ċiklu ta' trattament. Bl-om prospettiva ser tkun intitolata 60 siegħalif, fil-waqt li l-konjugi jew partner ser ikunu intitolati għal 40 siegħa oħra. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mal-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal u mis-Segretarju Parlamentari Andy Ellul kien spjegat li dan il-benefiċċju huwa frott il-miżuri tal-budget u se jkun qed jitħallas bir-rata tal-paga minima nazzjonali għaż-żewġ ġenituri prospettivi. Martina Zammit li għamlet it-trattament b'suċċess u rrid il-fema li din il-miżura ser issaħħa s-saħħa psikoloġika ta' dawk li iġarbu dan il-proċess. Tkun qed tipprova tibbilanċja kemm ix-xogħol u kemm dal-proċess ta' trattament li jinvolvi ħafna ħin, jiġifieri trid tagħmel l-iskans, trid tieħu l-blood test, jiġifieri l-mediċina li trid tieħu kuljum. Jiġifieri definitely xi ħaġa bħal di żgur ħad tkun qed tgħin u din miżura speċjalment għan-nies li huma self-employed ħad tkun qed tgħin ħafna. Il-Ministru Michael Falzon qal il-Gvern ser ikompli jinvesti wkoll f'sessjonijiet ta' terapija regolari, kemm individwali u anke fi gruppi, akkumpanjati minn appoġġ psikoloġiku fit-tul u anke dak akademiku. Spjega li realtà hija li l-IVF mhijiex biss proċedura medika, hija wkoll esperjenza emozjonali u soċjali u li lim it-trattament kliniku. Ħafna persuni li jġarbu dawn it-trattamenti jixtiequ iżjed empatija, għarfien u bidla kulturali. Is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul spjega kif it-tieni miżura dwar il-lif tal-paternità diġà jingħata lil dawk li huma impjegati. Issa iżda ser jibda jingħata wkoll lil dawk li jaħdmu għal rashom biħlas ta' 10 ijiem jew 80 siegħa. Tħabbar ukoll li sa naħar ta' din il-ġimgħa ser jiskatta proċess sabiex jinfetħu applikazzjonijiet għal dawk il-persuni li jistgħu jkunu eliġibbli biex jagħmlu trattamenti tal-IVF.